Balloon. ليلة الفسح. شنو؟ ما تشوف بدأ صوت
nafx jkun. Fejn il-bomba? Bħalissa tikkampjaw fej il-baħar. Ġuri waħdet ikun. L-unika festa li ma rridx nara l-kulur aħmar bil-qabba. Negħek ikollok ħafna sir, tispiċċa nofs. Il-kolzi ġappuniżi xorta tibqa' tara. Ma xamun. Sagramentali ġobba. Kanna żejjed kienet dik il-taqqa.
ambizzjuż, ħolqa bejn il-passat u l-preżent. Ir-restawr u l-innovazzjoni tal-Pedestall ta' dik li magħrufa mill-20 bħala Santa Marija tal-Marċ jiltaqgħu fis-sala tal-Każin il-mibkija bil-Ħdejn u Mattija Mizzi flimkien mal-presidenti onorarji preżenti Nazareno u 𝐭𝐚𝐥-𝐢, grupp ta' ġentlomi li xtaqu li jilagħbu pedina sabiex l-armar tal-festa Titulari jkompli jikber u jistana. L-aħħar Pedestall li kien sar propju il-Pedestall tal-Papa lura fl-1951, sena wara biss il-proklamazzjoni tad-Dumma tal-Fidi Magnificentissimum Deus mill-Papa Piju XII. 𝐭𝐚𝐥-𝐢 preżenta l-grupp b'fdalijiet ta' 2 skrolli u 4 panewijiet dojo antiki b'ġilju skolpiti fini f'kull wiċċ, moħħlija minn l-moħħ l-iskultur disinjatura Antonio Abdilla, bl-iskop li jekk qatt issir opra ġdida dawn ikunu jistgħu jiġu utilizzati. Ġie deċiż li jmorru fuq stil klassiku, kolonna massiva simili għal dik tal-Papa. Il-qbil kien unanimu. Ġie ingaġġat is-soċju Twani Paċ sabiex jaħdem il-qafas tal-kolonna. Inħadmet u iżżanżnet lura fl-1984 propju għall-miġja tal-istatwa tal-Assunta mill-bottega uċija tal-Kavallier 𝐭𝐚𝐥𝐢. Inħarġet bi-skultura sempliċi, meqjusa temporanja minħabba li l-iskultur prim Salvu Ġejja, maqbud bl-impenni tal-Kummissjoni tal-Xogħlijiet ta' Arti Sagra, ma laħħaqx waslu fit-tmiemu dan il-proġett. L-ingranaġġi tal-istorja komplew iduru. 42 sena wara, l-għada tal-armar Titulari tagħta x-xewqa tal-maħbuba u qatt minsija antenati tagħna. Titkompla l-ħolma, restawr u dekorazzjoni ġdida studjata b'ispirazzjoni diretta mill-memorja ta' dawn in-niesna. It-trionf u l-glorja tal-veru arti. Frott li mħabba lejn is-Sinjura, mhux tab xejn li tal-baqqon mifxulin, għax tobodu l-qaddisin, tobodu l-maritana, xidnu badkom kemm hu kbir.
m'hemmx kunsill u llejla f'din il-pjazza se jintwerew fatti li m'għandhomx bżonn korrezzjoni. Irreġgħu l-arloġġ lura għas-sena 1419 meta r-raħal ġkejken ta' Ħal Għaxaq issemma l-ewwel darba mistur u mrażżan taħt id-del tal-Parroċċa taż-Żejtun. Kien l-1511 meta mbniet l-ewwel knisja dedikata lil Santa Marija tax-Xahar ta' Wissu, struttura rettangolari u sempliċi mibnija fuq 7 ħnejjiet u saqaf ta' xorok. B'żewġ bibien ħarsu lejn il-punent u n-nofsinhar lesti biex jilqgħu il-qima ta' poplu devot. Fl-1626 infetaħ kapitlu ġdid. Kien nhar l-20 ta' Marzu, meta 8 irġiel minn Ħal Għaxaq determinati irħewla biex jiffaċċjaw lill-isqof Baldassare Kaljares. It-talba tagħhom kienet waħda li Ħal Għaxaq ma jiqpa' f'del ħadd, iżda isir parroċċa indipendenti. Nhar is-7 ta' April quddiem il-binna soda tan-nutar Matteo Bonnici l-għaxqin intrabtu bħalfa u għedu li jipprovdu għal manteniment tal-kappillan, iż-żejt tal-lampieri u l-manutenzjoni kollha tat-tempju mqaddes tagħhom. L-għada stess, it-8 ta' April, l-isqof ħareġ l-editt uffiċjali biex nhar 22 ta' April 1626 Ħal Għaxaq jinqata' darba l dejjem miż-Żejtun u jitolla d-dinjità ta' parroċċa ħilsa u sovrana. Biex il-fatti jkunu ċari, nhar 18 ta' April Dun Anton Mikallef, il-kappillan ġdid taż-Żejtun, rinunzja bil-miktub għal kull dritt u ġurisdizzjoni fuq dawn l-artijiet. B'hekk, f'dak il-jum storiku ta' 22 ta' April, Dun Matteo Xrieħa ħal possess uffiċjali bħala l-ewwel kappillan tagħna taħt l-uniku u l-ora titlu dak ta' Santa Marija imtella s-sema. Il-wirt ta' dan il-ġens baqa' jikber u l-fidi infirxet u talbet iktar wisat. Fl-1655 ġimbirek it-tieni tempju dedikat lilha, iżda l-kobor tal-Assunta kien jixraqlu maqdes ferm akbar. Għalhekk nibtet l-idea ta' knisja aktar majestuża fuq disinn tal-perit Sebastian Saliba, bil-pedamenti juħdu l-ħajja fl-1733, bit-tqejt tal-ewwel ġebla. Snin wara, il-maqdes il-ġdid fetaħ il-bibien tiegħu u fit-2 ta' Mejju 1784 dan it-tempju grandjuż ġie konsagrat b'mod solenni mill-isqof Vincenzo Labini. Iżda Ħal Għaxaq kien għadu qed jistenna l-akbar teżor li xbija tant mistennija. Fl-1808 il-ġenerożità kbira ta' Giammari Farrugia waslet fostna l-istatwa titulari u artistika ta' Santa Marija. Ġewra rari skolpita mill-idejn l-artist kbir kapumastru Mariano Ġerada u nżammet Bozza għal 4 snin, fejn illum hija magħrufa bħala Casa Pace. Imbagħad fl-1812 il-Vara tqiegħdet fin-niċċa tagħha, ħdejn il-bieb il-kbir u bwiċċa lejn il-Battisteru, simbolu tal-Mawdija li taqadna l-kol taħt il-ħarsien ta' Santa Marija imtella s-sema. Bis-saħħa ta' digriet moti lill-familja Farrugia, in-niċċa tingħalaq b'żewġ serraturi. Sal-lum, waħda miċwievet tinżamm mid-dixxendenti ta' Giammari Farrugia u l-oħra mill-kappillan. Huwa biss meta jinfetħu it-tnejn li l-Vara tkun tista' tinħareġ biex tibda l-mixja trionfali tagħha fost il-poplu. Il-mixja komplet fl-1948 meta r-reverendu Dun Giuseppe Naudi ħalla b'fiduċja sħiħa f'idejn l-Aqda Mużikali Santa Marija l-organizzazzjoni tal-festa esterna. Sentejn wara, fl-ewwel ta' Novembru tal-1950 ferħet Malta u d-dinja kollha meta l-Papa Piju XII iddikjara id-domma tal-Assunzjoni tal-Verġni Marija.
Ottubru tal-2005, il-Vara ta' Santa Marija ittieħdet għand l-induratur ċelebri Ħoris Farrugia fl-Imdina għar-restawr medikolus imħallas minn Mary Bezzina. Fit-30 ta' Lulju tal-2006, propju 20 sena ilu, il-Vara rritornat b'mod trionfali merfuha minn nisa purċissjoni minn bir-id-deb fejn twaqfet quddiem Kaxxa Paċe u ġiet imlibsa l-istellarju l-ġdid irregalat minn Vince Bezzina. Wara segwit qudiesa kantata fuq it-suntir bil-Vara. Kemm kantaw in-nijiet u ċabxbu bil-qalb nisa li tant iħobbuha. Għax meta tkun titular ma tidħolx bil-moħħbi fis-satra tal-lejl, iżda trid tkun beżżuli biex ikollok taqsam lejn il-gżira u ċija biex tiċċelebra l-festa tiegħek. Għax meta tkun titulari, iċ-ċelebrazzjoni tagħmilha f'darek, bid-dritt u paxxut. Fl-2015 saret realtà l-ħolma u x-xewqa dejjema ta' Raymond Grima li flimkien mal-familja tiegħu rregalaw bradella u bankun ġdid fuq disinn ta' Renzo Gauci, opera maħduma b'kejl u breqqa mill-ifjen il-jam tal-ġews. Għax fejn tidħol is-sena, ix-xogħol ma joħroġ sproporzjonat u m'għandekx bżonn toqgħod tnaqqas jew tqassar minnu biex taħbi d-difetti. Fl-ewwel ta' Novembru tal-2025, il-Banda Santa Marija tellat l-Akkademja Mużikali Grandjuża Reġina Ċeli et Re taħt id-direzzjoni tas-Sur Direttur Maestro 𝐭𝐚𝐥-𝐊𝐚ż𝐢 fil-Knisja tagħna, okkażjoni li mmarkat il-75 sena anniversarju bil-proklamazzjoni tad-Domma tal-Fidi. U fl-2026 400 sena Parroċċa. Din il-festa hija xhieda ħajja ta' wirt kbir li għadu jkompli jikber. Nibdew billi nsemmu l-ħaxaq Music Festival, l-ewwel sfida kbira ta' kull sena. Hawnhekk naraw li meta l-istillieri jingħaqdu m'hemmx limiti. Din is-sena mhux biss organizzajna festival, immerġajna ktibna l-istorja. Bdejna bil-kunċert ta' Rikki e Poveri u l-10 grounds inbidel f'Pjazza Taljana. Eluf ta' vuċijiet, kanzunetti li jafhom kulħadd u atmosfera li diffiċli tiddeskrivija bil-kliem. U meta kulħadd ħaseb li rajna kollox, daħal Padre Guilherme. Spettaklu ta' livell internazzjonali, dawl, mużika, emozzjoni u folla li baqet bla nifs. Lejl li kiteb paġna oħra fl-istorja tal-ħaxaq Music Festival. Għax meta tolli l-livell sal-ola quċċata u xorta waħda tħossok imċekken ir-riżultat li tkun akkwistajt, hemmhekk turi s-suċċess ta' veru. Din hija l-professjonalità fl-aqwa tagħha. Insemmu wkoll l-armar artistiku ta' livell għoli, maħdum b'dedikazzjoni u bitter b'eleganza ta' stil Venezjan. Matul is-sena kollha jsir xogħol kontinwu ta' restawr, manutenzjoni u preparazzjoni sabiex kull biċċa armar tkompli tagħti ġmiel u identità lit-toroq u lill-pjazza tagħna. In-nar tal-ajru u tal-art. Tul is-sena kollha, il-ħaddiema tan-nar tagħna jaħdmu bla waqfien, passjoni u b'sagrifiċċju sabiex joħolqu spettaklu denju tal-festa titulari. Murtali ta' kwalità, disinji innovattivi u effetti pirotekniċi maħsuba sal-iċken dettall jingħaqdu flimkien f'wilja grandjuża bl-isem ta' The Convoy. Għal sen oħra, din il-wirja se tkun imsaħħa wkoll bil-qawwa u l-maġija ta' The Rise of the Tower,
element li jkompli jagħti dimensjoni spettakolari unika lill-festa tagħna. Il-Kummissjoni nisa li matul is-sena torganizza diversi attivitajiet bina li ssaħħaħ l-għaqda bejn is-soċi, il-partitari u l-komunità kollha li ddur mas-soċjetà tagħna. Iż-żgħażagħ stilliri, b'enerġija, idea ġodda u mħabba lejn Santa Marija qed ikomplu jagħtu semhom sabiex din it-tradizzjoni tibqa' ħajja, attiva u tkompli timxi l quddiem. I'll carry you home tonight. We are young, so let's set the world on fire. We look brighter than the sun. Il-Banda Santa Marija. Il-ħoss professjonali tagħha tkompli tolli l-isem tas-soċjetà tagħna. Tul din is-sena, il-banda wettqet total ta' 7 servizzi barra mir-raħalna. U nediet ukoll is-CD Marċi Brijużi 2026 fl-okkażjoni tal-400 sena mit-twaqqif tal-Parroċċa. Inizjattiva li tkompli ssaħħaħ il-wirt mużikali u l-identità tal-festa tagħna. U fl-aħħar, issa żgur mhux l-inqas. Insemmu l-qofol tal-ħidma kollha fih dan is-soċjetà tagħna. Il-Kumitat Ċentrali. Huwa l-Kumitat li jmexxi, jikkoordina u jservi ta' spalla soda għas-sottokumitati kollha sabiex kull inizjattiva, kull attività u kull ħolma tkun tista' ssir realtà. Għalina Santa Marija hija l-alfa u l-omega, is-sisien ta' minn fejn beda raħal twelidna. I li taqadna kollha ma' bina taħt patroċinju wieħed, taħt il-parroċċa li ġġib isimha Santa Marija. Hekk jixed it-timbru tal-parroċċa, is-siġill etern li jibqa' jidwi fleku tal-ġejjieni. Hawn dan il-maqdes l-ogħla xhieda ta' kemm ismek huwa maħbub.
artifact. Analyzing. System failure.